Lura għal lives wara nuqqas ta' ġimatejn fejn kif wieħed jista' jistenna ħadna break naqra differenti u għaldaqstant ukoll illum se nkun qiegħed nikkummenta il-Grand Prix tal-Awstrija li għadu kemm intemm għaldaqstant tas-soltu nistgħu ukoll nidħlu biex naraw naqra r-riżultati illi kellna qabel xejn nispera li tinsabu tajbin u li minna jew minna ma kintom qegħdin tgawdu s-sajf. Ir-riżultati illi prattikament kien hemm bidliet imma kien hemm affarijiet li baqgħu l-istess. Dan il għaliex Max Verstappen reġa' rebaħ tellieqa oħra, il-grafika, Max Verstappen jirbaħ fuq Charles Leclerc u Sergio Perez għaldaqstant għandna Red Bull darba Red Bull ġewwa pajjiżhom. U mbagħad nagħtu ħarsa klassifika issa, Carlos Sainz ir-raba' fuq Ferrari, Lando Norris il-ħames fuq McLaren, Fernando Alonso Martin is-sitta, Lewis Hamilton u George Russell Mercedes 7 u 8, Pierre Gasly 9 fuq l-Alpine u fl-10 post għandna lil Lance Stroll fuq il-karozza tal-Aston Martin, Oscar Piastri fuq il-McLaren l-oħra jispiċċa 17 dawra maqtuħ prattikament mir-rebbieħ. Verstappen illi wkoll għamel l-aqwa ħin tat-tellieqa ħin ta' minuta 07.01 ħin li jagħmel fl-aħħar dawra tat-tellieqa. Mela Verstappen illi wkoll għamel l-aqwa ħin tat-tellieqa nistgħu ngħidu illi ir-Red Bull rebħu tellieqa oħra. Jiena mhux ħanidħol fuq il-mertu tar-rebħa ta' Verstappen, biss jiena iktar inħares li dak it-tielet post li kiseb Perez mill-15-il post li beda fih u prattikament naħseb nista' niġbed il-konklużjoni illi din is-sena verament ir-Red Bull jistgħu jirbħu it-tlielaq kollha il għaliex jekk Perez irnexxielu jiggwadanja dawk il-postijiet kollha b'dik il-faċilità u jekk Verstappen se jibqa' jaħrab naħseb illi din hija dominanza manifestata min-naħa tar-Red Bull u naħseb li wara llum qed nikkonvinċi ruħi illi t-tim ta' Christian Horner verament jista' jirbaħ it-tlielaq kollha ħaġa li l-unika tim li wasal qrib li jagħmilha kien il-McLaren fl-1988 imma dak iż-żmien kien il-bidu ta' dik li għalija l-inqas hija l-isbaħ battalja li qatt kien hemm fl-istorja tal-Formula Wieħed bejn il-kbir u indimentikábbli Ayrton Senna u Alain Prost. Fuq ir-Red Bull m'hemmx iżjed naħseb xi nżidu. Verstappen ukoll rid jieħu dak il-punt minn fuq Perez u rnexxielu fl-aħħar dawra u b'hekk ukoll kif se naraw iżjed il quddiem kompla jkabbar id-distakk. Red Bull, Verstappen u Perez apparti. Inkomplu nżommu t-tradizzjoni pożittiva illi għandna fil-Grand Prix tal-Awstrija dan il għaliex karozza aġġornata Lando Norris jirnexxielu iġib 10 punti importanti ħafna, Norris spiċċa l-5 u llum żgur illi m'għandniex xingergru, anzi naħseb li dan l-aġġornament jista' jtina fiduċja għal quddiem għalkemm kif qed l-isħabi tal-McLaren qabel ma bdejna t-tellieqa l-eżamijiet ser ikunu illum Silverstone u l-Ungerija u qed ngħid hekk għaliex dawn huma tliet track kompletament differenti u għaldaqstant minn hemm inkunu nistgħu naraw verament jekk l-aġġornamenti l-ġodda mhumiex se jrendu. Tajjeb nagħmel parentesi żgħira illum Piastri
kien fuq il-karozza ix-xassil antika għaliex l-aġġornamenti leħqu ħarġu biss għal karozza waħda li ovvjament tina ingħatat lil Lando Norris. Norris li wkoll illum għamiltellqa tista' tgħid ma mhux ħanejt ma ta' fuq, imma żamm il-pass sa ċertu punt, anke ħin minnhom rajnuh ukoll illi jaqbes Mercedes ta' Sir Lewis Hamilton bċertu fattilità kemm nagħmel parentesi żgħira għax imbagħad jiena Wage l-sur Wage u lill-fanboys tiegħu ħankellem isma' jien għandi rispett kbir lejn Sir Lewis Hamilton imma llum għazziża naqra jibki jew għazziża naqra jibki llum biex nkunu għedna kollox għax hawn min lili jakkużani li jiena laqi ta' Hamilton imma fil-verità jiena li jiena jekk bniedem se jgħid tajjeb jien se ngħid li tajjeb, jekk bniedem jgħid li hu ħażin, jien se ngħid li hu ħażin jiddispjaċini illi il-Sir Lewis Hamilton bekka naqra żejjed kien hemm ħafna inċidenti ta' track limits illum irridu ngħidu. Luckily Lando ma kienx involut fihom u għaldaqstant ukoll nistgħu ngħidu illi ġew xi punt importanti anke għal fini ta' klassifika kif sejrin naraw minn hawn u ftit ieħor qed naraw ukoll xi kummenti li ħed irid jitkellem magħna jista' jagħmel dan ukoll fil-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa apposta. Qed naraw ukoll xi kummenti minn xi supporters tal-Ferrari llum naħseb li l-ħomor setgħu ħadu l-massimu milli setgħu jiġbru Leclerc it-tieni Sainz ir-raba' nitkellmu 30 punt valid importanti ħafna għat-tim ta' Maranello illi wkoll kien hemm għajta li fl-Awstrija jistgħu jkunu tajbin, żviluppaw il-karozza u eventwalment il-Ferrari naħseb li għandhom ikunu sodisfatti bil-dak li ġabru llum għalkemm importanti ngħidu illi it-tellieqa għat-tieni post tal-kampjonat tal-kostrutturi hija miftuħa beraħ. U il-Ferrari importanti li jibqgħu konsistenti jekk kemm il-darba jridu jidħlu f'dina it-tellieqa u ma jagħmlu spudini illi wkoll fejn imdorrin għalihom. Nara xi ftit kummenti Michael De Giorgio naqbel miegħek li Red Bull jirbħu tlielaq kollha tiftaħ vantaġġ ta' 20 sekonda fuq tat-tieni fit-trekka qasira bħalma hija di tal-Awstrija tfisser ħafna. Naħseb li Michael ġbart il-ħsieb tiegħi f'sentenza waħda u Pete Kalea Falzon qed jgħidilna Verstappen tajjeb ħafna imma tħanżer għal punt biex ħadu minn fuq sieħbu Perez. Rajna x'għamillu fl-sprint race Verstappen m'għandux ħbieb. Pete il-psikoloġija li wkoll tkompli tsaħħaħ is-superjorità ta' Max fuq Perez fil-dan it-tim ta' Red Bull naħseb li inti bħala partitarju tal-Ferrari taf xi tfisser meta jkollok tim li jkun one man show u naħseb li ftehmna biżżejjed fuq din l-istess trakka wkoll rajnija min jitħanżer l-iżjed ftehmna suppost tal-inqas. Però Pete Kalea Falzon qed jgħidilna wkoll il-Ferrari ġejjin mhux se jkunu jistgħu jagħmlu xejn mad-dominanz ta' Red Bull bħala Ferrarist ix-xewqa tiegħi li niġu t-tieni fil-kostrutturi nerġa' ntenni konsistenza u nuqqas ta' podini iridu ikunu il-ċavetta ta' dan it-tieni post illi għandhom bżonn. Jiena fil-fema tiegħi naħseb u kellkom tgħiduli illum min naħseb li se jispiċċa t-tieni Xorta waħda ngħid lill-Mercedes jiena. Mela qabel ma nkomplu nikkummentaw, anzi nkomplu nikkummentaw ukoll fuq it-timijiet l-oħra, la semmejna l-Mercedes għandna Sir Lewis Hamilton li eventwalment spiċċa s-sitta, is-seba' eżatt is-seba' u George Russell it-tminja kif qal ukoll il-ħabib tiegħi Andrew Zarp li minn hawnhekk nixtieq insellem u kienet damage limitation għal Mercedes illum. Issa interessanti naraw se jiġri f'Silverstone fejn prattikament
jista' jkun li naraw Mercedes naqra aħjar milli rajna llum. Però nerġa' ntenni is-Surwi beka żejjed din-darba. Il-misil mhux li kellu għamel rimonta fejn seta', però ukoll kien importanti li jibqa' jtella l-punti għall-Aston Martin, Alonso s-sitta, Stroll l-10 u jien għalhekk nemmen illi l-Mercedes se jispiċċaw it-tieni, mhux għax l-Aston Martin m'għandhomx karozza tajba, imma għaliex għandhom lil Lance Stroll illi fil-fema tiegħi huwa peace għat-tim. Imma it-tim huwa ta' missieru Lawrence Stroll, Daddy's boy, allura ma nistgħu nagħmlu xejn fuq għal-affari. L-aħħar sewwieq li ġob il-punti huwa Pierre Gasly li bħas-soltu dejjem irridu jnaqru xi ħaġa dawn l-Alpin. Jiġifieri dejjem irridu jnaqru xi ħaġa. Bravura wkoll ta' dan it-tim Franċiż li attwalment jinsab fil-qamet post. It-tama tiegħi hija illi anki aħna ġala darba Oscar Piastri ikollu l-karozza aġġornata ikun jista' ukoll jibda jnaqqar il-punti bħalma qed jagħmel Lando u bħalma qed jagħmlu wkoll it-tnejn tal-Alpin. Piastri illi telaq ħażin u mbagħad kellu dak l-inċident ma' Tsunoda u tista' tgħid illi kellu tellieqa anonima. Ovvjament ma rridux ninsew illi x-xesi li kellu Oscar kienet ix-xesi l-antika li fejn tidħol straight line speed kulħadd jaf li konna qisna tilgħin it-tella tal-Kalvarju biha, jiġifieri għamel li seta, però forward li nara li l-Piastri b'karozza ġurnata. Sapati jagħmel għaliex jiena nemmen illi karozza tajba s-sewwieq Awstraljan jista' mhux se jrid jiġi parċ tal-Lando imma jista' jibda jnaqqar dawk il-punti u jkun ħanejdu hekk mal-vari Stroll, Gasly, eccetera, eccetera. Kumment li qed narja wkoll mingħand Glenn Caruana Ferrari kienu tajbin immens, Noel Schembri Stroll qed jispiċċa barra mit-tim għaliex Lawrence Stroll qed jinvesti l-flus biex jirbaħ. Noel jien għandi d-dubji tiegħi kif qed ngħidu ma tantx nara missier li kapaċi jkeċċi lill-ibnu. Niġu issa biex narawna il-klassifiċi tas-sewwieqa u tal-kostrutturi, il-klassifika tas-sewwieqa issa tara lil Max Verstappen b'229, Sergio Perez 148, Fernando Alonso 129, Sir Lewis Hamilton 108, Carlos Sainz 86, Charles Leclerc 72, George Russell 70, Lance Stroll 43. Min-naħa l-oħra l-klassifika tal-kostrutturi li wkoll tila hawnhekk, klassifika tal-kostrutturi Red Bull 376, Mercedes 178, Aston Martin 172, Ferrari 158, 20 punt bejn 300 tat-tieni post tal-kostrutturi, Alpine 48, McLaren 27, Haas 11, Alfa 9, Williams 7, Alfa Tauri 2 nota żgħira fuq l-Alfa Tauri, anzi fuq il-Williams Alexander Albon telli oħra pożittiva fil-11 post u għal darba Logan Sargent it-13 ftit pressjoni mtaffija min-naħa minn fuq is-surġent, pressjoni illi għandu bħalissa Nick De Vries illi skont l-aħħar aħbarijiet li ħarġu direttiva tar Red Bull tagħtu 4 tiġrijiet biex ikun jista' jitjieb jekk De Vries ma jitjiebx sal-break tas-sajf postu mal-Alfa Tauri jitneħħa. U fil-fema tiegħi naħseb li l-lajta qiegħda bejn Daniel Ricciardo u Liam Lawson biex jieħdu dak it-tieni siġġu għall-kumplament tal-kampjonat. Domanda li għandi lejn il-parti tari tal-Ferrari, temnu li tistgħu tiġu t-tieni fl-aħħar ta' dan l-istaġun, nuħu pjaċirek, nuħu wkoll xi kummenti min-naħa tal-partitarji tifosi wkoll fis-sezzjoni tal-kummenti ovvjament tajb li nkunu realistiċi fuqha. Min-naħa l-oħra, jekk nerġgħu nagħtu aħarsa lejn il-klassifika tal-kostrutturi, jiena ma rridx nara kbir imma meta tqis illi d-distak bejna u bejn l-Alpin bħalissa huwa ta' 19 punt. Il-karozza ġġornata li rridu naraw naqra l-eżami tagħha
Issa kif se jkompli f'Silverstone, ifhimni, kapaċi nilħquhom l-Alpin kemm se nkunu konsistenti, kemm u sakemm se jirnexxielna nispiċċaw qabilhom fil-mument opportun. Naħseb li għalissa għadu kmieni biex niġġudikaw għalkemm għatfadal ħafna tliela. Nispera biss illi dawn l-aġġornamenti ta' titjib ikomplu għaddejjin fl-MTC u li ovvjament apparti Lando anki Oscar Piastri ikompli it-tella jibda jtella naqra punti u idealment ikun qiegħed in the mix ma' l-Vargas li Ocon u Stroll għaliex hekk nemmen illi forsi nistgħu ngħidu tagħna f'dik il-gwida l-kemm għalissa nibqu nħarsu lura l-appelli nagħti lis-supporters tal-McLaren l-importanti ġibna xar punti importanti biex insommu l-ħass u l-Alfa Romeo eh, il-ħassu l-Alfa Romeo il-bot kemm jista' ikun. Jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk infakkarkom biex miżanna xi ftit avviżi x'nagħmlu l-għamlet minn hawn ftit oħra dan il-video jkun fuq YouTube għaldaqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn minn dak kollu illi l-kamra sportiva offrit matul dal-aħħar 3 snin u se nkomplu nofru bħalissa wkoll beda l-pjan ta' ħidma nibdew nibbiljaw naqra għall-istaġun li ġej 23-24 forsi nagħmel żewġ avviżi żgħar matul il-ġurnata tal-ġurnata ukoll se nkunu qed noħorġu xi vacancies li għandna bħalissa fosthom żewġ ġurnalisti idealment għandna bżonn wieħed fuq futbol lokali u ieħor fuq futbol internazzjonali qed napprofitta wkoll ftit biex nagħmel avviżi tal-parroċċa qabel ma nżarma kif ukoll għandna xi vacancies għal xi YouTubers imma fuq hekk ukoll se nkellimkom matul dan iż-żmien fil-fatt ukoll nista' ngħidilkom min issa illi Jude Kawki ta' Manchester United li kien il-YouTuber ta' Manchester United se jkollu jieqaf nirringrazzjaw il-Jude tas-servizzi li offra s-sena l-oħra għaldaqstant jekk hawn xi supporters ta' Manchester United illi jixtiequ jingħaqdu magħna ikellmuni ħalli nkunu nistgħu nitkellmu ftit. U ovvjament jibdew il-preparamenti għal mix zone u wattaw risposta żewġ programmi prinċipali tal-Kamra Sportiva għall-istaġun li ġej. Jiena nieqaf hawnhekk għalissa tisimgħu bija ovvjament video b'salissa mhux se jkollna minħabba li l-futbol huwa wieqaf biss tisimgħu minn għandi wara l-Grand Prix tal-Gran Brittanja li se jkun f'Silverstone il-ġimgħa d-dieħla. Ċaw għalikom u ħudu ħsieb.